Fid-dinja ekonomika tal-lum l-innovazzjoni hija ċavetta għal iktar suċċess u tkabbir ekonomiku. Kien għalhekk li l-Gvern nieda inizjattiva innovattiva mhux biss għal pajjiżna imma anke lil minn xrutna li toffri sors alternattiv ta' kapital għall-startups. L-inizjattiva bl-isem ta' Seed Investment Scheme li se tibda topera minn Awwissu li ġej se tagħti kull investitur li joffri kapital lil kumpaniji li għadhom se jiftħu jew lilhom inqas minn 3 snin li fetħu kreditu ta' 35% fuq it-taxxa. Dan il-kreditu jitla sa massimu ta' 250,000 euro kull sena. Huwa mistenni li din l-iskema tiġġenera investiment ta' 5 miljun euro fl-ekonomija Maltija, fejn kull startup tista' tirċievi sa' 750,000 euro. Fit-tnedija ta' Seed Investment Scheme, il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif inizjattivi ta' dan it-tip huma possibbli minħabba tkabbir ekonomiku li qed jirreġistra pajjiżna. Il-Prim Ministru stqar li dan il-proġett se jkun qed jgħin b'mod partikolari liż-żgħażagħ li jixtiequ jibdew il-kumpanija tagħhom u li ma jsibux biżżejjed għajnuna mill-banek. Madankollu qal li dan il-fond se jkun qed jikkumplementa u mhux jissostitwixxi l-irwol tal-banek. Adrian Said, ċermen tal-Mimcol, stqar li għat-tfassil ta' dan il-proġett saret riċerka dwar modelli simili offruti barra minn Malta. Tkellimna wkoll ma' organizzazzjonijiet barra minn Malta biex naraw huma x'inhuma jagħmlu, pajjiżi oħra x'inhuma jagħmlu. U xtaqna nadottaw l-affarijiet tajbin minn dawn l-iskemi u nħorġu bidejat u inċentivi ġodda fuq. Għal ġiex raġunijiet, waħda minnhom biex l-startups Maltin ikollhom qafas iktar sod ta' kif jistgħu huma jkollhom iktar investiment ġejn lejn il-kumpaniji tagħhom. Imma wkoll kif tissemmi inti biex naraw kif startups barranin jistgħu jiġu hawnhekk jingħaqdu ma' startups oħra Maltin u jsibu ambjent tajjeb ħafna. Said stqar li l-mument li dan isir il-kompetittività ta' pajjiżna tistoda u jiżdied il-kummerċ. Mill-feedback li l-Mimcol ħadet mill-startups id-domanda għal dan il-fond se tkun qawwija. L-aċċ huwa trement, għax dawna nikkonsidraw li dawna jkunu ħafna drabi nies b'ħafna innovazzjoni, nies li qegħdin jiżviluppaw pereżempju teknoloġija ġdida, xi software ġdid, għadhom kif ħerġin mill-università. Dawna diffiċli għalihom biex imorru ġol-banek u pereżempju jippleġġjaw il-proprjetajiet tagħhom biex jieħdu loans. Il-Ministru Chris Cardona sostna li huwa essenzjali li l-Gvern jidentifika u jindirizza nuqqasijiet li jħossu l-intraprendituri kif qed isir b'dan is-Seed Investment Scheme li se jiffaċilita l-aċċess għal kapital tal-kumpaniji u joħloq ambjent ekonomiku u qafas legali li jinċentiva l-ħolqien iktar startups. Filwaqt li l-Ministru Edward Cicluna qabbel dawn l-startups ma' żerrija li għadha pitada tista' ssir siġra u li l-Gvern qed jirrikonoxxi l-importanza tagħhom sa mill-ewwel stadji tagħhom.